Minkejja li l-mewġa ta' sħana eċċessiva battet xi ftit u t-temperaturi niżlu taħt l-40 grad, diversi partijiet tal-Gżejjer Maltin għadhom qed jesperjenzaw utuħ fil-provista tal-enerġija, tant li eluf ta' familji għadhom bla dawl, buħut jew jorqdu fil-karozzi jew inkella min jaffordja jispiċċa jikri kamra f'lukanda. Il-tuħ tad-dawl fl-aħħar sigħat affettwa żoni f'ta' Sliema, il-Belt Valletta, il-Mellieħa, Ħalluqa, il-Qawra, iż-Żejtun, il-Gudja, Marsa Skala, il-Gżira, Santa Venera, il-Marsa u San Ġwan u anke lokalitajiet f'Għawdex sfaw mill-quta fosthom partijiet mix-Xara, iż-Żebbuġ u Marsa l-Forn. Xi akwati f'San Ġiljan kienu ilhom aktar minn 30 siegħa bla dawl, f'Ħalqormi id-dawl inqata' għal 4 ijiem konsekuttivi u fil-Mosta xi żoni damu l-fuq minn 18-il siegħa mingħajr servizz tal-elettriku. Din il-kriżi ħolqot rabja kbira anke fost laboristi ġenwini illi ma jistgħux jifhmu kif il-wediet ta' qabel elezzjoni sfumaw fix-xejn, tant li anke internament qed tikber il-pressjoni biex Mirjam Dalli tirreżenja għaliex issa n-nies mhux jifilħu aktar sajf wara li ieħor biqtuħ ta' dawl u dan anka minħabba illi issa spiċċa inkonvenjent enormi għas-saħħa tagħhom kif fissru numru ta' persuni illi tkellmu magħna fl-aħħar sigħat. Jiena minn nhar it-tnejn mis-sitta mar lid-dawl u għadni bla dawl illum il-ħamis. Għallu każa di għandi 73 telalli hitrex bil-lejl ma nistax norqod bisħana u li joħroġ minni. U qed nimrat, għak mhux tiġa mrat, ma jistax ikun minn nhar it-tnejn. 10 minuti ġi l-bieraħ, 10 minuti bl-arloġġ, reġa' mar, fis-sija ta' filgħodu. 10 minutes, kemm nixtieq l-affarijiet jiġu għan-normal, għax ma jistax ikun nibqgħu sejrin hekk. Nagħmlu xi jumejn oħra jew iktar bla dawl. Irranġaw, please. Anke fuq il-medja soċjali, ħafna qed jgħidu li issa din il-kriżi mhux biss qed iġġib magħha inkonvenjent iżda saret ta' periklu għall-anzjani, tfal vulnerabbli u persuni li għandhom kundizzjoni medika dan apparti oħrajn li jeħtieġu jużaw apparat mediku li jaħdem bl-elettriku. Apparti minn hekk, bosta negozji qed ikollhom jarmu konsenji sħaħ ta' ikel u xorb ieħor illi spiċċa mar minħabba sigħat twal mingħajr elettriku. U qudiem dan kollu skiet itarrax min-naħa ta' Mirjam Dalli.